L-andament tas-suq tal-kera f'pajjiżna huwa wieħed sostenibbli u m'hemm l-ebda sinjali ta' bużżieqa artifiċjali fis-suq tal-kera. Għall-kuntrarju jidher li meta mqabbel mal-andament ekonomiku, is-suq huwa sostenibbli. Jikkonferma dan studju tal-ekonomista Gordon Cordina f'konferenza dwar is-suq tal-kera imtella mill-Malta Institute of Management. Bħalissa jidher li l-andament tas-suq huwa wieħed sostenibbli meta mqabbel mal-andament ekonomiku. Però tajjeb ngħidu wkoll li dan is-suq m'għandux biss impatti ekonomiċi, għandu wkoll impatti importanti soċjali u ambjentali u fuq il-kwalità tal-ħajja tal-popolazzjoni kollha kemm hi. Għaldaqstant, Dr. Cordina jispjega li l-Gvern għandu jiżgura li dawn l-iżviluppi pożittivi ma jħallux impatt negattiv fuq dawk li ma jifilħux jixtru proprjetà. Importanti għal daqshekk illi l-Gvern ikun qiegħed hemmhekk biex jieħu ħsieb illi dawn l-iżviluppi essenzjalment pożittivi ma jkollhomx impatt negattiv fuq dik il-porzjon tal-popolazzjoni tagħna illi tiddependi fuq kirjiet illi huma f'livell relattivament baxxi sabiex ikunu jista' jkollhom post diċenti fejn dawn ikunu qegħdin jgħixu. Dr. Cordina żied jgħid li l-Gvern għandu jiżgura li s-suq kollu kemm hu ikun jaf aħjar fejn qegħdin il-prezzijiet tal-proprjetà u tal-kirjiet b'mod speċjali ħalli kulħadd ikun sodisfatt bit-tip ta' tranzazzjonijiet li jkun dieħel fihom. Huwa spjega wkoll x'wassal għal ċertu żidiet fil-kirjiet fl-aħħar snin. Fl-opinjoni tiegħi xi ftit minn diżida li qegħdin naraw ġejja mill-fatt li qabel kien hemm suq kajman iżejjed u l-prezzijiet li suppost lew matul is-snin issa forsi qegħdin ilaħqu kollox f'daqqa. Fi żmien ukoll fejn l-ekonomija qiegħda tikber, allura dal-prezzijiet hemm min kapaċi iħallashom u għandek il-popolazzjoni barranija li wkoll qiegħda tikkontribwixxi għad-domanda. Iċ-Chairman ta' Property Malta Sandro Ketkuti u l-Kap Eżekuttiv ta' Remax Kevin Buttigieg qablu li huma jaraw l-ebda bużżieqa f'dan is-settur. Assolutament, is-suq tal-kera m'hemm l-ebda babil fih, ġifieri qed jirriflettu l-prezzijiet fuq l-investiment li qed jagħmel l-individwu, però aħna wkoll qegħdin nagħtu suġġerimenti lill-Gvern illi jindirizza l-affordability għaliex hemm numru ta' nies li mhumiex ilaħqu mat-tip ta' kirjiet kif evolvew illum. You can get good quality stuff at reasonable prices compared to most of Europe in general. And in the upper market, we haven't seen increases, unlike people say, for 4 or 5 years. Il-Segretarju Parlamentari għas-Suq tal-Proprjetà Chris Saġus saħaq li għandhom jiġu formalizzati il-kirjiet bejn is-sit u dawk li qed jikru. U għażiet li l-pajjiż għandu jagħmel ħiltu biex jindirizza l-problema ta' suq li qed jara tkabbir kontinwu u saħaq li l-ewwel pass għandu jkun il-mod ta' kif qed jinbnew u jgħixu l-familji l-ġodda.